Biex titħares il-kompetittività trid tkun indirizzata żieda fil-prezz tal-enerġija. Dan kien l-appell ta' pajjiżna waqt il-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-Enerġija. Is-suġġett ġie diskuss fid-dettall hekk kif numru ta' pajjiżi, b'mod partikolari pajjiżi fin-nofsinhar t'isfel tal-Unjoni Ewropea qed jiffaċċjaw żieda fil-prezzijiet tal-enerġija. Preżenti għal din il-laqgħa fil-Lussemburgu kien hemm il-Ministru Mirjam Dalli. Iżieda fil-prezzijiet tal-enerġija li qegħdin jesperjenzaw b'mod partikolari l-pajjiżi li qegħdin fin-naħa t'isfel tal-Unjoni Ewropea juri kemm is-suq enerġetiku għadu vulnerabbli u kemm is-suq waħdini tal-enerġija għadu mhux qed jiffunzjona kif suppost. U allura rridu li nikkollaboraw ma' dawk il-pajjiżi li għandhom l-istess realtà tagħna għaliex finalment irridu suq waħdini tal-enerġija li jkun qed jiffunzjona kif suppost. Il-Gvern Malti kien l-unika wieħed li baqa' iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli għall konsumaturi għax jifhem l-effett negattiv li tali żiediet ikollhom fuq il-familji u n-negozji b'mod partikolari fi gżira żgħira.